L-Avukat Ġenerali għamel l-aħħar minn sensiela ta' tentattivi biex jibqa' jevita milli għaddi rapport sħiħ dwar l-inkjesta Egrant lil kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija. Dan hekk kif it-tnejn saret seduta oħra tal-kawża li l-kap tal-Oppożizzjoni fetaħ fil-konfront tal-Avukat Ġenerali bl-iskop li huwa wkoll jikseb dan ir-rapport bħalma għaddant il-Prim Ministru u diversi esponenti tal-Partit Laburista, inkluż it-tlet ministri Edward Cicluna, Konrad Mizzi u Chris Cardona. Iżda l-Avukat Ġenerali fil-qorti ddikjara li huwa għadda rapport sħiħ lill-Prim Ministru u mhux lill-Partit Laburista filwaqt li ċaħat li għaddieħ lil xi partit politiku. Kien hawn li l-Avukat Vince Gallia li qed jidher l-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija innota lil Prim Ministru u wkoll il-kap tal-Partit Laburista. Dan apparti diversi persuni oħra li għandhom ir-rapport fosthom l-Avukat tal-Partit Laburista Paolo Lija u l-ex kap tal-Komunikazzjoni tal-Gvern Kert Farrugia. Qed jgħid il-marax prova illi r-rapport intier fil-każ tal-inkjesta Egrant ġi moti jew jgħid fil-possess ta' diversi nies meta ħarġu ċari il-provi illi jingħata lill-Prim Ministru, jingħata lill-Avukat tiegħu, jingħata lill-Ministru Bonnici, lit-tliet Ministri, lil Kert Farrugia u hemm sensiela oħra ta' nies illi huwa evidenti li għandhom ir-rapport sħiħ ħalli minnu jkunu jistgħu jużaw, jisiltu u jieħdu dak li għandhom bżonn ħalli jintuża b'mod politiku. L-Avukat Ġenerali għamel dan it-tentattiv meta l-Avukat ta' Adrian Delija qal li mhux biss il-kap tal-Partit Nazzjonalista għandu dritt li jkollu kopja sħiħa tar-rapport iżda anke l-poplu Malti. L-Avukat Ġenerali saħansitra jiddikjara li r-rapport sħiħ jgħaddih lil kap tal-Oppożizzjoni meta u jekk ikollu l-pjaċiru. Qiegħed lilu nnifsu ola mill-istituzzjonijiet kollha u jiddeċidi hu politikament x'materjali jagħti lill-liema partit. Ma jistax ikun illi f'pajjiż demokratiku, f'pajjiż normali, l-Avukat Ġenerali li huwa wkoll l-Avukat tal-Gvern għandu l-faċilità, il-fakoltà illi dokumentazzjoni illi hija ta' interess pubbliku ittija biss lill-parti politika u mhux lill-parti oħra u hemmhekk allura hemm l-iżbilanċ politiku illi aħna qed nipprovaw waslu quddiem il-qrati tagħna. Sentenza finali bid-deċiżjoni tal-qorti mistennija fis-seduta li jmiss fis-16 ta' Diċembru.